nkoraġġixxi dan il-mument illi fih nisimgħu x-xandir tal-kelma ta' Alla. Propju f'dan il-ħadd illi l-Knisja fih tikkontempla lil mulej illi jieħu lid-dixxipli tiegħu fuq l-għolja fejn jinqata' minn magħhom u jitla is-sema imma iħalli il-mandat sabiex imorru jxandru il-kelma tal-Alla mad-dinja kollha waqt li jwiedhom l-Ispirtu Santu. Ejjew nidħlu fil-qalba ta' din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla billi flimkien mal-kor inkantaw l-ewwel innu u mbagħad nisimgħu x-xandir tal-kelma ta' Alla għal dan il-ħadd u l-ispjega mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Danu għal-jum lej il-mulk huwa għamil mewt bislim u l-ferħ jimla l-univers Danu għal-jum l-mulej Eferħu fih, eferħu bih Danu għal-jum l-amelin mulej. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nitolbu. Missier Qaddis, fil-misteru ta' tluħ ta' ibnek fis-sema, inti tfassal it-triq ta' kull wieħed u kull waħda minna. Turina id-destinazzjoni tagħna. Imma sa dan it-tant inti ma titlaqniex weħidna. Ma titlax is-sema biex tħallina l-tema. Imma titla fis-sema biex tkun magħna preżenti mod ieħor. Biex tagħmel mill-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna id-dar tiegħek. Għatina li nilqgħu b'qalbna kollha, il-persuna sħiħa tagħna kollha, il-grazzja, id-don li inti tixtieq tagħmel magħna b'din is-solennità ta' tluħ fis-sema ta' ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kantaw flimkien l-Alleluja. Alleluia, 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 alleluia. Eluq tal-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu hekk kien miktub li l-Messija jbati u fi tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għal maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha ibda minn Ġerusalemm. Intom xhud ta' dan. U jiena araw nibgħat fuqkom lil dak li wieħed missieri. Imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla jkun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Imbagħad ħadhom saħdejn Betanja u rafa' jdejh u berikom. U ġara li huwa u berikom infiret minnhom u kien meħud fis-sema. Huma nxtaħtu fl-art jagħtu qima u mimlijin ferħ kbir reġgħu lura lejn Ġerusalemm u qagħdu l-ħin kollu fit-tempju ibierku lil Alla.
il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Nodu bil-qiegħda. Ninsabu fl-aħħar tal-Vanġelu ta' Salluqa, fil-fatt eluq tal-Vanġelu ta' Salluqa, u Salluqa jagħlaq l-ewwel parti mill-kitbiet tiegħu ma ninsewx li Salluqa tagħna wkoll l-Atti tal-Apostli, Salluqa u l-awtur kemm tat-tielet Vanġelu kif ukoll tal-Atti tal-Apostli. U Salluqa jagħlaq il-Vanġelu tiegħu it-tielet Vanġelu propju bil-ġrajja tat-tluħ tal-mulej fis-sema. Imbagħad kif innutajna u indunajna dalgħodu fil-Qudiesa jew minn sema l-lejla l-lejla fl-Ewkaristija indunajna li anki l-istess Atti tal-Apostli, l-istess tieni kitba ta' Luqa tibda bil-ġrajja tatluħ il-mulej fis-sema. Allura din il-ġrajja importanti ħafna fl-istorja tal-Knisja. Isa jiċċappetta illi taqleb mill-ħajja ta' Ġesu għal ħajja tal-Knisja. Isu dan il-mument tatluħ tal-mulej fis-sema huwa fundamentali importanti biex tibda il-ħajja tal-Kristjan, il-ħajja tagħna bħala dixxiepli ta' Ġesu. U f'dan il-Vanġelu San Luqa jirrakkuntalna illi kif id-dixxiepli kienu miġburin wara
li Ġesu qam mill-imwiet wara li kien der li tnejn ta' Emmaus, kapitlu 24 tal-Vanġelu ta' San Luqa, u dawn reġgħu lura jekk tiftakru wara l-esperjenza tas-smieħ tal-kelma, wara l-esperjenza tal-qsim tal-ħobs tal-Ewkaristija. Reġgħu lura fil-komunità ta' Ġerusalemm, Ġesu hemmhekk jitfaċċa f'nofshom. U wara dik id-dera jew aħjar Ġesu li qatt f'nofshom, Ġesu li kien preżenti f'nofshom, jiġi dan id-diskors tal-Vanġelu tal-lum. Mela Ġesu qiegħed fin-nofs tal-komunità tal-Apostli. U x'jgħidilhom lid-dixxipli tiegħu? Jgħidilhom hekk kien miktub. Il-Messija għandu jibati fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għal maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha. Ibda minn Ġerusalem u intom xut ta' dan. X'irid jgħid Ġesu b'dan kollu? Ġesu f'sentenza waħda jiġbor dak li hu essenzjal mill-ħajja tiegħu, l-esperjenza kollha tal-ħajja tiegħu, però mhux biss. F'sentenza waħda Ġesu jiġbor dak li hu essenzjal fl-esperjenza tagħna. Hekk kien miktub. Dik il-kelma hekk kien miktub, qisu aħna qegħdin ngħidu hekk kellu jkun. Qisu aħna qegħdin ngħidu u mhux kulħadd jiġrilu hekk. Qisu aħna qegħdin ngħidu mhux kulħadd irid jgħaddi minnha. Qisu aħna qegħdin ngħidu kulħadd għandu l-istorja tiegħu. Għaliex? Għax jekk ikollna nirriflettu kull kelma li hemm f'dik is-sentenza ta' Ġesu, nistgħu napplikawha bla problema ta' xejn għall ħajja tagħna. X'hemm miktub? Li jien imbagħtu. Hawn xi ħadd minna li hu meħlus minn din il-verità? Ħadd minna. Il-Messija, il-Midluk, il-Maħżul tal-Mulej, hekk ifisser il-Midluk, il-Maħżul tal-Mulej, huwa jien huwa int, kull wieħed u kull waħda minna, hemm miktub li tbatija tagħmel parti mill-ħajja tagħna. Imma mhux biss. Hemm miktub ukoll li fit-tielet jum iqum mill-imwiet. Issa dejn tat-tielet jum li jqum mill-imwiet ma tapplikax biss għall-ġrajja storika ta' Ġesu. Li Ġesu fil-fatt bata mietu qam, imma tapplika għar-realtà tal-esperjenza tal-ħajja tagħna. Kull esperjenza ta' tbatija illum jew għada tasal għat-tmiem tagħha. U kull esperjenza ta' tbatija fl-istorja tal-bniedem tħalli xi tip ta' qawmien, tħalli xi tip ta' frott. U jiena naħseb li dan kollu rridu nżommuh ċar quddiem għajnejna. Għax ħafna drabi aħna nimmaġinaw il-ħajja tagħna mingħajr din il-parti hekk fundamentali, mingħajr din il-parti hekk intrinsika, hekk essenzjali, il-parti ta' tbatija. Id-tbatija tagħmel parti mill-istorja, mill-esperjenza ta' kull wieħed u kull waħda minnha. U mhux biss id-tbatija imma wkoll il-qawmien, imma wkoll il-ferħ, il-paċi. Ejjew nirriflettu ftit il-lejla u nindunaw illi daqskemm tkun l-intensità ta' tbatija fil-ħajja, daqskemm l-emozzjonijiet tagħna iġaluna inħossu il-pejs li jiebes tal-ħajja, daqshekk ieħor inkunu kapaċi inġarbu id-gawdija, inkunu kapaċi nagħmlu esperjenza tal-ferħ fil-ħajja. Għalfejn qiegħed ngħidu dan? Għax aħna ħafna drabi ngħixu bl-illużjoni li jekk ma jkollniex tbatija inkunu sew, inkunu kuntenti. Imma din hija purament illużjoni. Għaliex? Għax il-ħajja mingħajr is-sakrifiċċju, l-esperjenza tal-ħajja tal-bniedem mingħajr mumenti iebsa ikollha nuqqas kbir fija, għax lanqas id-gawdija tal-mumenti tal-paċi, tal-ferħ, tas-sodisfazzjon, li rnexxielna nagħmlu xi ħaġa, li rnexxielna nilbħu problema, li rnexxielna naffruntaw diffikultà, lanqas dawk ma ngħixu mbagħad fil-pożittività tagħhom. Huma marbutejn ħafna flimkien. U jkompli l-Vanġelu jgħidilna Ġesu u l-indiema tixxandar għal maħfra ta' dnubiet.
li tixxandar din l-indiema għal maħfra ta' dnubiet. Xiġifieri? Fi kliem iktar sempliċi, l-esperjenza tal-ħajja li l-kull wieħed u l-kull waħda minna tallimna fejn żbaljajna u fejn għamilna tajjeb. Fil-fatt, ħafna drabi ngħidu lil nfusna u lil xulxejn, żgur li ma nerġax nagħmel hekk. Żgur li dik ma terġax tiġrili. Żgur li ma nerġax nitkellem hekk ma' dik il-persuna. Żgur li ma nerġax nittratta hekk lill-ibni u lill-binti. Nippruvaw nitalmu mill-esperjenzi tal-ħajja, dan hu li qiegħed jgħid Ġesu l-indiema għal maħfra ta' dnubiet. Nippruvaw nbidlu l-attitudnijiet tagħna, l-azzjonijiet tagħna, id-deċiżjonijiet tagħna, u dan kollu jwassalna biex nikbru nimmaturaw fl-umanità tagħna, imma mhux biss. Mhux biss. Nimmaturaw, nikbru fil-persuna ta' Kristu. Għax Ġesu jgħid kelma li hija tant importanti għalina. Tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha. U hawnhekk Ġesu ipoġġi l-esperjenza tal-bniedem, l-esperjenza tagħna, ipoġġiha f'konfront mal-esperjenza tiegħu. Inqablu dak li aħna ngħaddu minnu u l-mod kif aħna ngħixuh, il-mod kif nirreaġixxu, l-attitudnijiet tagħna fis-sitwazzjonijiet tal-ħajja, mal-istorja tiegħu, ma' dak li ġara lilu, imma mhux biss, imma mal-mod ta' kif huwa affronta l-istess sitwazzjonijiet li ngħaddu minnhom aħna. U hawnhekk għalhekk qedna li dan il-Vanġelu huwa ċappetta bejn il-ħajja ta' Ġesu u l-ħajja tagħna. Dak li ngħaddu minnu aħna, dak li nitalmu aħna fl-esperjenza ta' ħajjitna huwa importanti, fundamentali. Imma wis iktar importanti dak li aħna jirnexxielna nitalmu mill-esperjenza, mill-ħajja ta' Ġesu. Mhux biss. Ġesu jagħtina l-Ispirtu tiegħu, jagħtina l-qawwa tiegħu jekk aħna naċċettawh, jekk aħna rridu biex ngħixu s-sitwazzjonijiet tal-ħajja tagħna f'ismu, bih fina, jew aħjar biex hu jkun jista' jgħix fina, bina permezz tagħna il-ġrajiet li ngħaddu minnhom fil-ħajja. U għalhekk Ġesu jgħid, intom xewt ta' dan. Min hu x-xewt? Ix-xewtu dak li jara bajnejh li jmiss bidejh, ix-xewtu dak li jħalli l-istorja ta' xi ħadd taffettwalu ħajtu. Dak hu x-xewt. Ix-xewt mhux biss dak li jirrakkonta x'ra u x'sama. Mhux biss dak li jirrakkonta dak li jiftakar mill-esperjenza li ġarrab. Imma x-xewt ta' veru huwa dak li jintegra, li jorbot, li interjorizza, jaqgħad mal-persuna tiegħu l-esperjenza tal-persuna ta' Ġesu. Jekk aħna kapaċi biss biex nitkellmu dwar Ġesu bħalma qiegħed nagħmel jien bħalissa, jekk aħna kapaċi biss inwasslu l-messaġġ tiegħu, aħna maħniex xewt, aħna qegħdin nagħtu xhieda. Qegħdin insemmu nitkellmu min xhieda, imma maħniex ix-xewt aħna. Aħna nkunu xewt tassew meta ngħixu il-kelma, ngħixu l-Vanġelu, ngħixu f'isem Ġesu bil-ħajja kollha tagħna. Meta aħna nkunu xewt veri, marturija, il-kelma xewt bil-Griek, il-kelma li għandna fil-Vanġelu hija l-kelma tal-martri, marturija. U l-martri ta' xhieda għal Ġesu mhux tant bid-diskors u bil-paroli, imma bil-ħajja tiegħu, bl-esperjenza ta' ħajtu. Allura, għalhekk qegħdina fil-bidu ta' din il-lezzja divina illi aħna qegħdin propju illum f'dan il-mument tranzizzjonali jekk partikolari bejn l-istorja ta' Ġesu, bejn il-ħajja ta' Ġesu u l-ħajja tal-Knisja. Ġesu jitla lejn is-sema u x'hekk, iċ-ċelebrazzjoni li qegħdin niċċelebraw illum. Imma ma jitlax lejn is-sema biex jitbiet minna, assolutament. Imma jitla lejn is-sema biex lilna issa jagħtina r-responsabilità, jagħtina l-missjoni u jagħtina l-awtorità li nkunu xhieda tiegħu, li nkunu hu preżenti fid-dinja. Għalhekk jgħidilna intom xewt ta' dan. Tela fis-sema mhux biex iħallina biex jitlaqna, imma biex ikun preżenti bil-qawwa tiegħu kif jgħid aktar il qudiem il-Vanġelu f'kull wieħed u f'kull waħda minna.
U f'dan kollu Ġesu jirrispettana tassew. Ġesu jirrispetta tassew il-persuna tagħna, jirrispetta tassew il-libertà tagħna, imma mhux biss, jirrispetta tassew il-protagonizmu tagħna. Fi kliem ieħor, kieku Ġesu baqa' magħna kif edna nhar il-ħadd li għadda fil-lekzjo, kieku aħna kienna nkunu ħafna sottomessi lejh, kieku baqa' magħna fiżikament, kieku baqa' magħna x'imkien, kieku baqa' magħna fejn narawh, fejn nistgħu immissuh u nkellmuh, immaġinaw x'sottomissjoni, immaġinaw x'dinamika tinħoloq ta' nuqqas ta' libertà min-naħa tagħna. Imma l-imħabba ta' Ġesu huwa il-kobor ta' Alla. L-imħabba ta' Ġesu tanti kbira, li sab mod kif jibqa' magħna imma jinħeba. Jibqa' magħna u fl-istess waqt ikun preżenti fina fl-esperjenza, fl-espressjoni ta' dak li aħna u ta' dak li nagħmlu. Poġġa lilna bħala l-atturi prinċipali, m'għadux hu il-protagonista tal-istorja, imma poġġa lilna biex ikun protagonista imma mhux fih innifsu, mhux għalih innifsu, mhux waħdu, imma f'kull wieħed u f'kull waħda minna. M'hemmx imħabba ikbar minn din illi lilna jagħtina l-enerġija, lilna jagħtina l-qawwa tiegħu u jistaħba moħbi biex aħna nkunu nistgħu inkomplu l-preżenza tiegħu. Biex hu ma jkunx ingombranti fil-preżenza tiegħu f'nofsna, fil-preżenza tiegħu fil-Knisja. U din hija xi ħaġa tassew sabiħa, marbuta mal-imħabba vera. Imma biex nagħmlu dan għandna bżonn dak li wiegħed il-Missier. Nibgħat fuqkom dak li wiegħed missieri. Għandna bżonn tal-Ispirtu Qaddejs, għandna bżonn tal-Ispirtu Santu. U għal-mod ġdejt, u għal-mod moħbi, u għal-mod li jpoġġi lilna, li jagħmel lilna protagonisti, mhux iktar Ġesu fil-persuna tiegħu, imma aħna l-protagonisti, aħna nistgħu impoġġu lil Ġesu preżenti, nistgħu nagħmluh preżenti jew mhux preżenti fl-istorja tad-dinja, permezz tal-Ispirtu Santu, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li se niċċelebraw jekk Alla jrid nhar il-ħadd li ġej. L-ewwel fil-Velja hawnhekk quddiem is-Santwarju ta' Pinu nhar is-Sibt fl-għaxija fit-8 u mbagħad niċċelebraw il-ħadd fl-aħħar lezzjo divina u x'hekk fis-serje li qegħdin nagħmlu wara lejt. Imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla jkun libbiskom bil-qawwa. Kemm hu prattiku Ġesu, kemm hu sempliċi, kemm hu veru. Intom ibqgħu għejxu il-ħajja tagħkom ta' kuljum. Ħafna drabi aħna nimmaġinaw li biex inkunu xhieda ta' Ġesu min jaf x'iridu nagħmlu, min jaf x'hemm bżonn li wieħed jagħmel, min jaf li ma sakrifiċċji u li ma qatti erojċi le. Nibqgħu fil-belt. Nibqgħu nagħmlu dak li dejjem għamilna, mhux tagħmel jott, imma kif tagħmlu jott, mhux tagħmel jott, imma l-Ispirtu li bih tagħmlu jott. Jien nista' naġixxi u nagħmel dak li dejjem għamilt bħala toni, bħala bniedem, imma nista' wkoll naġixxi u nagħmel dak li dejjem għamilt f'isem Ġesu. Inħalli l-Ispirtu tal-Alla jaħdem fija, mhux jien li nkun qiegħed nagħmlu, imma nagħmillu l-wisa, nagħtih il-libertà. Ma norbtowx, ma noħonqowx biex ikun jista' jaħdem tassew fil-persuna tiegħi, fil-persuna tiegħek. Għalhekk Ġesu jitlobhom biex jibqgħu fil-belt sakemm Alla ilibbishom. Il-libsa hi din l-identità ġdida, dan l-isem ġdejt, din il-qawwa tal-Ispirtu Santu li l-Missier wedna. Palissa qegħdin niċċelebraw is-sagramenti ta' tqarbina, l-ewwel tqarbina tal-qrar, imma b'mod speċjali s-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. Mhu xajr Alla illi jisposta ruħu miċ-ċentru. Ippruvaw irriflettu ftejt fuq il-kobor ta' dan Alla tagħna, fuq il-kobor tal-imħabba tiegħu. Ġesu Kristu li ma jibqax fiċ-ċentru, iwarrab fil-ġenb. Jibgħat l-Ispirtu tiegħu fil-bnedmejn. Importanti issa Ġesu Kristu fil-bniedem.
Ġesu Kristu fil-persuna tiegħi u fil-persuna tiegħek. Nibqgħu fil-belt, naġixxu bħalli kieku kien qed jaġixxi Ġesu, imma nibqgħu nagħmlu dak li dejjem għamilna. U jkompli l-Vanġelu, imbagħad ħadhom saħdejn Betanja u rafa' jdejh u berikhom. U għaw jiberikhom infiret minnhom u kien meħud fis-sema. Għalfejn Betanja mhux post ieħor. Ma nafx jekk għandkomx qudiemkom il-ġeografija ta' Ġerusalemm. Għandek fuq in-naħa t-Tempju ta' Ġerusalemm u faċċata tiegħu hemm l-Olja taż-Żebbuġ. Fuq in-naħa ta' wara tal-Olja taż-Żebbuġ hemm din il-belt ta' Betanja. Interessanti għax din il-belt ta' Betanja kienet dejjem meqjusa fil-Vanġelu, mod speċjali fil-Vanġelu ta' San Luqa bħala l-post tal-ewwel komunità Kristjana. Tiftakru min kien jgħix Betanja, Marta, Marija u Lazzru. Il-ħbieb ta' Ġesu, il-ħbieb ta' ġewwa tiegħu. Huma veru l-ħbieb ta' Ġesu, veru kienu l-ħbieb ta' Ġesu, ma wkoll is-sinjal, is-simbolu tal-ewwel komunità nisranija, tal-komunità li tgħix flimkien. Għalhekk ħadhom Betanja Ġesu lid-dixxiepli għax hemm bżonn li jibqgħu flimkien, hemm bżonn li din l-esperjenza jagħmluha f'komunità. Jgħixuha fi knisja. Ħafna drabi nisemgħu diskors imma Ġesu ma kellux f'moħħu li jwaqqaf knisja. Hawnhekk għandna riferiment ċar għat-twaqqif ta' din il-komunità. Iwa Ġesu kellu f'moħħu li jwaqqaf komunità. Komunità li temmen fih, komunità tal-ħbieb tiegħu. U għalhekk jieħodhom Betanja u x'jagħmel? Jerfa' jdejh u jiberikhom. Għandna ġest saċerdotali, il-ġest li kien jagħmel Aaron is-saċerdot u li kien jagħmlu s-saċerdoti fit-Tempju ta' Ġerusalemm, ibierku, x'jiġifieri jbierku? Ixerdu l-grazzja ta' Alla, l-imħabba ta' Alla, d-doni ta' Alla fuq il-bnedmin. Imma interessanti għax fl-Antik Testament kieku jkollna mmorru għall-oriġni tal-beraka, tal-barka, l-kelma beraka tixbaħ ħafna lil tagħna. Niltaqgħu ma' Abraham, niltaqgħu ma' Isaac, ma' Ġakob, il-patriarki li jibnu artal tal-ġebel bil-ħaġar, bħaġra, bitnax il-ħaġra, hemm diversi modi ta' kif jibnu l-artal. U dan l-artal sejħulu beraka. Għaliex għax dan l-artal kienu jibnuh assoċjat, marbut ma' esperjenza ta' Alla li kienu jagħmlu fl-istorja tagħhom. Pereżempju, meta Ġakob ra dik id-dera kien raqa' tajjien u bil-lejl ħolom poġġa ġebla taħt rasu, jgħidilna l-ktib tal-Ġenesi, u bil-lejl ħolom li jara l-anġli tlejn u niżlejn, u fuq net ta' dan is-sellum jara lil Alla fil-glorja tiegħu. Filgħodu kif iqom, meta kellu din l-esperjenza ta' Alla biex ibirek lil Alla bħala barka lil Alla, jagħmel artal tal-ġebel. Allura l-artal tal-ġebel ifakkar huwa sinjal tal-preżenza tal-Alla. Issa l-barka Ġesu jagħmilha mhux fuq il-ġebel, imma jagħmilha fuq in-nies, fuq ix-xhieda tiegħu fuqna. Intom xhud ta' dan. Issa aħna s-sinjal tal-ġubijiet ta' Alla, aħna s-sinjal tal-preżenza tiegħu fid-dinja. Dak ifisser Ġesu li jolli jdejh, jerfa' jdejh u jiberikhom u jinfiret minn magħhom u jiġi meħud fis-sema. Kif diġà għedna jinfiret mhux biex jgħib, mhux biex jisparixxi, imma biex ikun preżenti mod ieħor. Nixtieq inġib eżempju sempliċi biex niftehmu. Forsi ħafna minna għandna l-ġenituri tagħna mejtin. Imma nistgħu ngħidu li l-ġenituri tagħna m'għadhomx preżenti. Nistgħu ngħidu li ma jiġux momenti fil-ħajja, forsi spiss, forsi kuljum, li tgħid u taħseb imma missieri kien jgħid hekk. Imma ommi kienet tagħmel hekk, imma kieku kienet tirreaġixxi hekk, imma kieku huma preżenti, imma mod ieħor. M'għadhomx preżenti fiżikament, imma preżenti fl-ispirtu tagħhom. Hija esperjenza li l-kol kemm aħna nagħmlu. U din nibdew nagħmluha sa minn meta nkunu għadna żgħar, sa minn meta nkunu tfal. L-ewwel darba li għamilnija tafu meta ta' sentejn jew sentejn u nofs. Bdejna nitbedu mill-ġenituri tagħna. Qabel kif jisparixxu, kif ma narawhomx, bikja kbira. Imma mbagħad bdejna nifhmu li anke jekk ma narawhomx fiżikament, huma jibqgħu hemm. Għaliex? Għax daħħalnihom f'moħħna u f'qalbna, interiorizzajnihom. Għamilnihom parti minna, siru parti minn ġisimna, mill-persuna tagħna. U allura konna kapaċi nitbedu minn immorru l-iskola, immorru l-mużew, immorru d-dutrina, ċerti
li hemm omna, hemm missierna, għaliex? Għax dawk qegħdin fina issa. Qegħdin fina, m'għandniex bżonn narawhom iktar fiżikament. U kieku għamilni hekk, kieku qatt ma kberna, immaġinaw kieku dipendenti, kieku rridu narawhom il-ħin kollu, kieku mingħajrhom ma ngħixux. X'att ta' mħabba jagħmel magħna Alla meta Ġesu imur fuq il-lemin tal-missier. Mhux biex jitbiet minna, imma biex ikun preżenti magħna fina b'mod ieħor. Huma inxteħtu fl-art jagħtuh qima mimlijin b'ferħ kbir u reġgħu lura Ġerusalemm u qagħdu l-ħin kollu fit-tempju ibierku lil Alla. Huma nxteħtu fl-art jagħtuh qima. Hekk hija l-esperjenza li jgħix in-nisrani li ngħixu aħna meta narfu tassew li kull wieħed u kull waħda minna inġorru fina l-Ispirtu ta' Alla. Meta narfu illi dan Ġesu li tela s-sema mhux tbiet minna, imma sar parti mill-persuna tagħna u wieħed minna. U jekk aħna għandna s-sagramenti, jekk aħna għandna tqarbejn, jekk aħna għandna l-qrar, jekk aħna għandna l-grisma tal-isqof, mhumiex ħajr dawk il-momenti li fihom aħna nerġgħu nġeddu din it-tifkira. Għandna bżonn nibqgħu niftakru li Ġesu verament qiegħed hemm preżenti, li Ġesu qiegħed fina. Hekk nistħajjilna u x'hekk f'dawn is-sagramenti nhar ta' Ħadd, nistħajjilna li rridu nkunu iktar ċerti li għandna bżonn l-għajnuna, is-support kontinwu, dan il-bżonn ta' sigurezza li kull bniedem ikollu, li kull bniedem għandu. U meta ngħixu b'din il-konsapevolezza, b'din l-awareness li Ġesu fina, ma nistaġbux anki bina nfusna. Ma nistgħux ma nkunux kuntenti, ma nkunux fil-paċi. Għalhekk il-qaddisejn kienu jitolbu, kienu jgħidu u kull imkien jippruvaw iħeġġu biex ngħixu fil-preżenza ta' Alla. Ngħixu fil-preżenza ta' Alla mhux biex kontinwament inġibu qudiem għajnejna dak it-trianglu u x'hekk tal-antiki li kien il-ħin kollu hekk decline attent għal xi nisbaljaw biex jiġġudikana, le mhux hekk. Imma li tgħix fil-preżenza ta' Alla jfisser li inti tħossok kontinwament issapportjat maħbub minn dak li għamlek, minn dak li ħallek. Li tħossok kontinwament tkomplija, li tħossok kontinwament preżenza, kontinwazzjoni ta' din il-preżenza. Il-preżenza ta' Alla fil-qalb tagħna, fil-persuna tagħna. Alla u ħaj u preżenti fina. Narawha iktar jekk Alla rid nhar il-Ħadd li ġej meta niċċelebraw Pentekoste. Mingħajr ma nindunaw il-kol kemm aħna qed nieħdu n-nifs. M'aħniex nindunaw. U kultant meta tinduna jibda jinqata' tgħid aħjar ma nindunax. Qed nieħdu n-nifs. Dan in-nifs il-kimika u x'hekk issejjaħlu ossiġnu. Il-ġewwa u l-barra l-carbon dioxide. U x'hekk noħorġu l-karbonju l-barra. Imma dan in-nifs tal-ħajja, dan ir-rieħ, huwa l-Ispirtu Qaddejs, huwa l-Ispirtu tal-Alla. Huwa l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu mhux biss għalija u għalejk, imma anki għal min ma jafx bih. Aħna ngħixu fih, ngħixu bil-qawwa tiegħu, ngħixu għalih. Mela il-preżenza ta' Alla mhix fantasija, mhix leġġenda, mhix biex nittrankwillizzaw lilna nfusna, imma hija r-realtà tagħna, il-verità tagħna. U allura dan kollu jimlina bil-ferħ. U ngħixu kontinwament fit-tempju, ngħixu kontinwament Ġerusalemm, mhux għax immorru Ġerusalemm u noqogħdu hemm, mhux għax noqogħdu l-Knisja l-ħin kollu le. Imma jien kull wieħed u kull waħda minna sirna tempju tal-Ispirtu Qaddejs. Kull wieħed u kull waħda minna dar amara fejn tammar b'mod differenti il-preżenza ta' Alla. Il-mulej jagħtina li narfu is-sabiħ ta' din is-solennità li qegħdin niċċelebraw. Il-mulej meħud fis-sema, imma l-mulej li qiegħed fina, f'kull wieħed u f'kull waħda minna, biex fina, fija fik, ukoll hemm biċċa mis-sema.
nuhu bil-wieqfa flimkien inkantaw it-talba tal-uliet niftakru li Alla missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum. Ħatina llum. Ħafrilna id-nubit tagħna. Ħafrilna id-nubit tagħna. Palma aħna l-kol naħfru lil-min ħati għalina iddaħħalniex fl-ebda tiġrib isteħlisna min kull deni missierna. Il-mulej ma'kom, iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. U b'dak l-innu tal-aħħar mwassal lilna mill-membri tal-Kor Dioċesan taż-Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli naslu fit-tmiem ix-xandira tal-lejla Lectio Divina fis-solennità tal-Ascensjoni, it-tluħ tal-mulej fis-sema, immexxija bħal dejjem mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Nożżu din il-kelma u ngħixuha matul din il-ġimgħa imdawla dejjem mix-xandir li l-Knisja tagħmel fil-liturġija tagħha tal-kelma ta' Alla. Nfakrukom illi l-aħħar appuntament tal-Lectio Divina għal dan iż-żmien tal-Għid huwa għal ħadd li ġej, Għid il-50, il-festa li tagħlaq dan iż-żmien liturġiku li fih iċċelebrajna b'enfasi il-qawmien ta' Kristu mill-mewt. Għalhekk il-ħadd li ġej fis-7 ta' filgħaxija propju f'dan is-Santwarju ta' Pinu l-Isqof Anton Tewma imexxi l-aħħar Lectio Divina għal dan iċ-ċiklu. Fl-ħarnet nfakrukom ukoll fil-velja dioċesana ta' Għid il-50. Appuntu il-ħadd li ġejja s-solennità ta' Għid il-50 ninżul tal-Ispirtu Santu fuq il-Knisja fuq l-Apostli u għalhekk lejliet is-Sibt 4 ta' Ġunju se tinżamm velja dioċesana propju fuq it-suntier ta' dan is-Santwarju Nazzjonali li tibda fit-8 ta' filgħaxija. Nħeġġu daw kollha li jistgħu jattendu fiżikament biex jagħmlu dan jekk le tistgħu issegwu wkoll fuq dawn il-mezzi soċjali. Il-lejla tajba lil kulħadd.